L-aħħar stħarriġ tal-kumpanija EY żvela xejriet inkwetanti dwar il-kompetittività ta' pajjiżna. Fil-fatt l-istħarriġ wera kif kważi nofs il-kumpaniji li investu f'Malta jemnu li pajjiżna mhux qed ikun attrajenti biżżejjed għall-investiment barrani. Dan jirrappreżenta tnaqqis ta' 5% fuq is-sena l-oħra, filwaqt li l-livell ta' fiduċja fl-ekonomija ma laħaqx il-quċċata tal-2019. L-istħarriġ jindika wkoll li 38% biss tal-kumpaniji għandhom il-pjan li jkabru l-investiment tagħhom f'Malta fis-sena li ġejja. Dan il-perċentwal għadu inqas mill-livelli tal-irkupru wara l-pandemija fl-2022 meta 46% kienu qed jippjanaw li jkabru l-operat tagħhom f'Malta. L-ikbar sfidi li qed iħabtu wiċċhom magħhom l-investituri huma l-iżviluppi fis-sistema tat-tassazzjoni internazzjonali u n-nuqqas ta' ħiliet speċjalizzati fil-ħaddiema. B'kull wieħed minn dawn il-fatturi identifikat minn 50% tal-parteċipanti. Barra minn hekk 42% urew tħassib dwar ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, fattur li żdied mod sinifikanti matul din is-sena. Intant in-nuqqas ta' investiment fl-infrastruttura tat trasport u l-loġistika ir-raġuni oħra għalfejn qed tkompli titnaqqar il-fiduċja tal-investituri f'Malta. L-investituri identifikaw ukoll prioritajiet li għandhom jiġu indirizzati minnu fih bħal titjib fl-infrastruttura, it-trasport, l-edukazzjoni u l-ħiliet u l-pjan fit-tul bħala l-aktar oqsma li Malta trid tinvesti fihom biex tibqa' kompetittiva fil-livell globali. Matul il-konferenza tal-EY ħareġ li l-istrateġija tal-gvern li jaħtar nies tal-qalba fl-istituzzjonijiet mhux tippermetti li jkun hemm governanza tajba li wieħed jippretendi f'demokrazija. Din il-prassi qed wassal biex fajnejn investituri potenzjali tkompli tittappan ir-reputazzjoni tal-pajjiż. L-istħarriġ tal-EY kompli jikkonferma kif l-ekonomija miftuħa ta' Malta tista' tirnexxi biss fit-tul jekk toffri pakkett attrajenti ta' vantaġġi kompetittivi, speċjalment għall-investituri barranin u mhux bi kliem fieraħ mill-politiċi li jtappan ir-realtà li qed jaffaċċja l-pajjiż kif iktar kemm jgħaddi żmien l-attrazzjoni għall-investituri barranin dejjem qed tonqos.